Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Dan il-programm se jtwassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Strand Palace Agency Limited, La Rovida Pasta, Emburg, Knorr, Valio Butter, Le Naturel, All Italia, Interspa Supermarkets, Miracle Foods u Denby by Gregand Elul. Ħbieb, nilqakom għal programm ieħor What's Cooking flimkien miegħi għal 25 minuta. Illum il-programm se jħodna żewġ pajjiżi differenti, sejrin il-Greċja kif ukoll l-Italja. Tliet riċetti verament tajbin. Nisper li kulħadd jinsab tajjeb, jien insab tajjeb u ninsab lest għalik għal dan il-programm. Ħanedikom x'tan sajru llum. Ħanużaw il-Greek cheese jew il-feta cheese għal żewġ riċetti. Għandna riċetta tal-filo bil-feta cheese fin-nofs, fig jam, it-tin, vurdiri, ġol forn. Għandna wkoll il-Greek cheese imsar ġol forn, ftit ta' dam, ħaba, bassal, tomit differenti. U l-aħħar riċetta sejrin l-Italja għal spaghetti aglio olio. U ħanservija b'differenza bil-burrata, tafu kemm inħobb il-burrata, kif ukoll il-prosciutto, il-palm ham. Nibdew ħbieb. Jien ħanibda bl-ewwel riċetta li hija l-riċetta tal-filo pastry. Jien hawnhekk ġibt tray miegħi qabel bdejna u ħandelku ftit butir imdewweb. Meta nużaw il-filo pastry, dejjem nużaw iż-żejt jew inkella il-butir imdewweb. Mela jien hawnhekk għandi l-filo pastry. Filo pastry imkebbeb ġol cling film biex inżommuh airtight biex ma jarax l-arja. Importanti għax il-filo pastry jinxef minn l-ewwel. Issa, tant kemm siġillajtu ma jridx jinfetaħ. Ħanamlu hekk ara. Jien hawnhekk għandi l-cling film bil-filo pastry fin-nofs. Filo pastry huwa pastry aġina Griega. Insibuha pajjiżi bħal l-Arab, pajjiż Turkija, Greċja, u din tkun aġina irqiqa ħafna. Ħafna jien għandi hawnhekk għandi ħafna ta' vurdiri li sa nagħmel ħanorik hawnhekk ara dawn huma l-issib ġol pakkett, issibuha ġol freezer, issa li rridu nagħmlu jien inħobb nagħmel hekk. Inżomm biċċa fuqha biex ma tinxiflix. Ħanurikom x'irridu nagħmlu. Issa, din hija xit waħda. Sempliċi ħandellek hawnhekk bil-butir. Butir imdewweb. Tidek. U ħanaqsama niffoldja nitwija fin-nofs. Tajjeb, waħda hekk. Issa jien hawnhekk għandi l-Greek cheese li sa nagħmel biss ħanaqsama min-nofs. So ħanagħmel żewġ porzjonijiet mela. Jien qed nuża Greek cheese, hemm il-goat's cheese li huwa ġobon Greek, hemm ukoll il-ġobon Greek bħal feta, hemm il-manuri, dawn kollu huma Greek cheeses differenti, kollha tajbin biex insajruhom ġol forn. Issa jien din kull ma sa nagħmel ħanaqsama min-nofs. Nagħmlu waħda u biċċa hemm. Ħanerġa' ndellek hawnhekk u li sa nagħmel ħanagħmel nofs xit oħra fuqha. Tistgħu tużaw il-puff pastry jekk tridu wkoll, imma fil-verità qegħdin nagħmlu riċetta bil-Greek cheese, ma nużaw il-fet, u ġifieri kull ma sa nagħmel hekk ara. Ħanerġa' ndellek. Importanti li kollox iħel ma' xulxin u din satejn biex il-ġobon issir. U jien se nagħmel hekk. Ħankebbeb din fuqha, ħalli naqra spazju fudi tagħlaq is-sikkata tinek u nittwi u żejjed għaw isfel ħanaqtaw. Dawn sejrin hawnhekk ġo tray u nerġgħu ndelkuhom bil-butir kompletament fuq barra.
Ek fadalli iktar ħin, ħanarikom iktar. Fadalli 2 minuti, wow, proset. Mela din hija l-ewwel riċetta baked feta cheese jew Greek cheese in filo. Mela aħna għamilna kara, kellna waħda li hija nofs u xit sħiħa. Dellikna nofs ix-xit u weħilna l-oħra fuqha. Hekk. Nerġa' ndelku. Dawn għandhom bżonn xi 20 minuta ħin ġol forn u li ma għamilx mużajċ il-ġam tal-berqu issa dik nerġa' niftaħ. Mela, ħanejdilkom xi rridu nagħmlu għax I got carried away. Mela, it-tielet biċċa naqra butir għandna il-ġam tal-berqu fig ġam. Issa l-oħra nerġa' niftaħha. Dak sejjer hekk. Manuel kemm sirt tinsa. Din sejra fuq hawnhekk biex ma jinxifx. Nabdu l-feta. Sejjer hekk. Hekk. U hekk. 1 2 Tajab ħafna, din sandelkor bil-butir ftit ġunġi li finno fil-wiċċ u ġol forn 200 degrees għal 20-25 minuta sakemm tiġi golden brown. Ħa nipprepara dawn u għal riċetta li jmiss. Dawk daħlu ġol forn qed nipprepara għal riċetta li jmiss. Għandna il-baked baked Greek cheese, għandna t-tadam, il-basal, it-tewm, għandna l-ħabaq. Riċetta verament sempliċi u verament tajba. Issa importanti li dawk meta joħorġu minn ġol forn dawk il-parcels iridu irraxxu ftit qasel fil-wiċċ u nservu b'naqra tin frisk. Dak it-tin frisk da tip ta' żmien huwa minn barra u di mhuwiex Malti, mhux lokali. Jien hawnhekk għandi dawn il-żewġ kontenituri li se nagħmlu ħannibnu kollox ġo fihom. Mela hawnhekk sejjer ftit żejt ta' żebbuġa fil-qiegħ, ftit biss. Għandna hawnhekk kollox imqatta diġà. Għandi basal aħmar, ħanamlu s-sodda għal ġobon Greek. Dawk sejrin hekk. Għandna bżonn naqra ta' dam. Għandna żewġ porzjonijiet hawnhekk għal żewġ persuni biex niftehmu. Tajjeb ħafna u għandna bżar aħmar. Issa hawnhekk għandi żewġ sinniet tom, ħanqatta'hom malaj, slices ta' tom, ftit slices ta' tom għaw fuq, riċetta verament sempliċi u vera tajba. Issa, hawnhekk għandna ftit ċili aħdar, felfel, hekk ma tħobbux tista' tevita, imma il-felfel vera mur tajjeb mal-Greek goat cheese u għandna werqa ħaba. Iftakru din hija s-sodda. Ħanamlu bżaru milħ, mhux ħafna milħ għax il-feta huwa diġà mielaħ minnu. U għandna wkoll il-oregano. U għandna ftit iktar ċili għax l-aħmar m'għandux l-istess toma tal-aħdar. Hawnhekk ftit chili flakes tistgħu tużaw il-frisk hekk tridu. Issa, li se nagħmlu huwa faċli. Dawn huma l-ingredient li din nużaw kollha ma' xulxin. Ħanerġa' nuża il-goat's cheese hawnhekk, sorry, il-Greek cheese, kull ma se nagħmel ħannaqsmu hawnhekk fit-tnejn. Mela jien hawnhekk għandi żewġ porzjonijiet minn pakkett wieħed. 1 2. Nista' nagħmlu wkoll sempliċi ftit żejt ta' żebbuġ hawnhekk fuq dawk l-ingredjenti. Tomit Mediterrani għattasew Mediterranean rid ngħid. U dan sejjer hawnhekk fil-wiċċ. Issa, naqra iktar tewm. Riċetta vera sempliċi. U kif din insemmu riċetti? Biex isibu riċetti tal-programm, il-Facebook page tiegħi What's Cooking with Manuel, jew inkella
il-website aceline.media. Issa biex inkomplu ħanamel waħda biċċa bżar. Hija naqra kbira, ħanaqsama minn nofs. 1, 2. Dawn sa jsiru ġol forn ovvjament. Il-Greek cheese vera sa tirtab u vera tiġi tajba. Biċċa basal. Naqra iktar żejt ta' żebbuġa. Kunu ġenerużi għax dan sa jgħin biex dawk l-ingredjenti kollha jsiru. Bħal meta nieħdu naqra ħobs Malti biż-żejt ta' żebbuġek. Taf kif dak it-tipek. Issa x'jonqosni? Mela ħanimsa ħedejja naqra iktar oregano fil-wiċċ. Naqra iktar ċili għax inħobb iċ-ċili jien il-felfel. Naqrek, għat-toma, ftit iktar bżar u melħ u ġol forn 200 degrees mal-feta cheese l-oħra għal isu 15-20 minuta. Sadattant li sa nagħmel ħanibda nsajjar is-spaghetti għal spaghetti għal olio. Di riċetta verament ma ddumx ħafna. Hawnhekk għandi spaghetti, ħaniftu hawnhekk għandi borma bil-melħ u ftit żejt ta' żebbuġa, ftit minn dan sejjer hawnhekk jisu 3 kwarti ta' pakket, inħawduh u nħallu ħisir. Ħankompli hawnhekk ara. Hawnhekk għandi l-burrata u l-prosciutto, ħammurru hemmhekk ma' ġenbi spaghetti kważi sarfa dalu ftit minuti biex nibdew it-taħlita tal-spaghetti għal olio. Jien hawnhekk għandi ftit żejt ta' żebbuġa, nużaw mhux ħażin żejt f'din ir-riċetta. Il-bażi ta' huwa iż-żejt bażikament. Mela, dak san saħnuħ, jien diġà xelt it-taġen, hawnhekk għandna l-ispagetti jonsu ftit minuti biss. Għal din ir-riċetta biex nagħmluha sempliċi għandna bżonn it-tewm frisk, għandna bżonn iċ-ċili il-felfel aħmar imqatta' frisk ukoll u għandna bżonn it-tursin. Għandna bżonn ispagetti. Se jien illum biex nagħmel ħaġa differenti ħanserviha bil-burrata kif ukoll il-prosciutto. Ħanservu ftit spagetti mhux platt sħiħ. Dik hija l-idea tal-lum. Mela jien hawnhekk għandi iż-żejt saħan, ħanitfgħu it-tewm, qisu 3 sinnit tewm hawnhekk. U għandna żewġ felfel ħomor imqattajn. Sadattant ħansajruhom hawnhekk. Mela nfakrukom fir-riċetti aceline.media il-website tagħna kif ukoll il-Facebook page What's Cooking with Manuel. Ġast biex ngħidilkom hawnhekk għandna dawk il-parcels tal-sfilo lesti ħriġthom minn ġol forn u għandna wkoll ħambaxxilu dan għandna il-baked feta Greek cheese lest ukoll hemmhekk. Jien hawnhekk sa nsajjar it-tewm hawnhekk bil-felfel. Ma rridux inħarquh, okej? Bħala kulur qegħdin taraw. Hawnhekk għandna spagetti żvurdi tibda ssajjar meta spagetti kważi les dik hija s-secret ta' din ir-riċetta. Infatti, l-spagetti huwa lest fejtu issa, nistennew li it-tewm u l-ċili jagħmlu naqra infusion hawnhekk ma' dak iż-żejt. Għandna t-tursini nitfgħu once li nitfgħu is-spagetti u ftit mill-ilma mielaħ li għandna wkoll fil-borma. Dak importanti ħafna. Qegħdin taraw qed insajru bil-mod, vurdiri mhux qed jinħaraq għadu ċar. U dik importanti. Ir-wejjaħ verament ifuħu hawnhekk, mela dan huwa spagetti għal olio li sa nservi bil-burrata kif ukoll il-prosciutto. Fil-bidu tal-programm għamilna il-Greek cheese bil-filo pastry, għamilna dak il-ġam ta' tin, sesame seeds u sanservu hawnhekk bit-tin frisk u qasil fil-wiċċ importanti. U għamilna dak il-baked Greek cheese, dawk it-tomit tajbin ta' ċili, kellna l-oregano, kellna wkoll dawk il-layers ta' tadam, basal, il-felfel aħdar,
kienna wkoll il-bżar aħmar, dik il-Greek cheese fil-wiċċ, u mbagħad ftit iktar oregano u chili. Hawnhekk qed inxomm ir-riħa tfuq dik l-idea ħalli issir għal 2 minuti, 3 minuti li rridu nagħmlu huwa infusion. Qegħdin instajru kollox flimkien biex iż-żejt jieħu dawk it-tomit taż-żejt tat-tewm u tal-chili hawnhekk. Importanti ħafna, taġlux, għandek bżonn ftit minuti biex nippreparawha. Issa li sa nagħmel ħanolilu naqra, kważi lest. Ħanaqbad hawnhekk l-ispagetti. Minn ġol borma dritt tal-ġottaġen. Tatux kas li hemm naqra ilma tal-borma, importanti li nitfgħu ħansi. Issa spagetti indawru hawnhekk ġo dawk it-tomit. Mhux se niflippja t-taġen għax hekk imur fuq il-qmis intebbaħħa, speċjalment biż-żejt. Alla volja l-qmis tiegħi ta' vurdi, imma issa l-aħħar ftit affarijiet. Mela, it-tursin, ħanitfgħu melħ. Ħanħallu ħessir għal-minuta u dan hawnhekk huwa li sa nagħmel ftit mill-juices hawnhekk. Sejrin ma' spagetti. U hawnhekk ħanħalluh issir jevapora u għandna spagetti aglio olio. Jien hawnhekk kważi lest tal-lum, mela dan irid inservih ġol platt flimkien mal-burrata u l-prosciutto. Irrid inżejjen hemmhekk il-filo pastry parcels, ħanamlu naqra tin fil-ġemp lasil fil-wiċċ, ftit wera ukoll, u għandna wkoll dawk id-dishes bil-goat Greek cheese, qed ngħid goat huwa Greek cheese lest ukoll. Mela sejrin għal ftit minuti ta' pubbliċità, ħanservi kollox u dalwaqt nintaqgħu riklami. U hawnhekk aħna lesti bil-platti tal-lum, jien hawnhekk f'idejja għandi spaghetti aglio olio, hawnhekk għandna l-burrata kif ukoll il-prosciutto, xi ħaġa differenti. Is-soltu jkollok platt ta' ġin. Illum għamilt ta' ġin bil-prosciutto u l-burrata. Issa li rrid norikom, hawnhekk għandna il-burrata u hawnhekk kif għamilt l-ewwel programm kien jew it-tieni programm naqsmu l-burrata u dik hija mimlija dak il-krema u ġobon artab għala xi ġmiel hawnhekk. Very, very nice. Mela ħankomplu, ħanejdilkom x'sajjarna llum. Mela ħanibdew b'dak il-platt li kon qegħdin naraw issa, spaghetti aglio olio. Riċetta sempliċi, faċli bit-tewm u bil-felfel, fajna spaghetti b'dik it-taħlita biż-żejt biex tieħu t-toma u mbagħad ftit burrata, prosciutto u għamilt naqra milħ u naqra tursin hemmhekk. Ħammurru għat-tieni riċetta. It-tieni riċetta llum hija l-baked goat's cheese. Kenna il-goat's cheese ġu dawk id-dishes, dawk il-forom, hemmhekk bit-tadam, kenna l-bżar, dawk it-tomit kollha b'dak iż-żejt ukoll jerħi dawk it-tomit u fil-ġemp servejt nara ħobs mixwi. U l-aħħar platt hawnhekk kenna l-goat's cheese imkebbeb ġol filo pastry. Kenna il-ġam tat-tin taħt il-ġobon imkebbek bil-filo pastry ġol forn u servejnieh bil-tin frisk u ftit qasel fil-wiċċ. Dak huwa kollox tal-lum, nerġgħu nintaqgħu għall-programm ieħor il-ġimgħa d-dieħla. Ciao! Dan il-programm se jitwassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Strand Palace Agency Limited, La Rovida Pasta, Emburg, Knorr, Valio Butter, Le Naturel, All Italia, Interspa Supermarkets, Miracle Foods u Denby by Greg and Elul.